Grupp ta' Libjani residenti Malta nġabru quddiem il-Parlament biex jipprotestaw kontra s-sentenza ta' mewt li ngħatat minn qorti ta' Tripli lil Saif Gaddafi, iben l-eks dittatur Muammar Gaddafi. L-istess sentenza ngħatat lil 8 persuni oħra li kienu parti mid-dittatorjat ta' Gaddafi. Saif Gaddafi, wieħed mill-protagonisti tar-reġim Gaddafi fis-snin qabel il-waqa' tad-dittatur, instab ħati ta' delitti tal-gwerra. Iżda s-sentenza li ngħatat fit-28 ta' Lulju tinsab f'nofs kontroversja internazzjonali peress li mhux il-fazzjonijiet kollha Libjani qed jirrikonoxxu is-sentenza tal-qorti bħala leġittima, inkluż il-grupp ta' madwar 20 Libjan li nġabru l-Belt Valletta li saħqu li l-milizzi fil-Libja sfurzaw lill-qorti ta' Tripli ta' sentenzi oppressivi bilan li jkunu eliminati l-mexxejja politiċi, militari u ta' sigurtà ta' żmien Gaddafi. What has happened in Tripoli about Tripoli court who accuse some of the national leader of Libya and they gave him to death, and we are very worried and we are still against and we want to refuse this decision court. Huma sostnew li s-sentenzi tal-qorti huma parti minn operazzjoni terroristika li ma tagħtix każ tal-ġustizzja u drittijiet tal-bniedem. Għalhekk jikkunsidraw il-każ bħala wieħed politiku u użat bħala mezz ta' ritaljazzjoni u tpattija. Għaldaqstant qed jitolbu lill-membri parlamentari Maltin u Ewropej jintervjenu kontra s-sentenzi tal-qorti u jikkundannaw dawn il-verdetti. We are living in bad way in Libya. All the people struggle for survival, and this is what we haven't, what we stop here to send a letter to our friend for the Maltese member of parliament in Europe